L-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar approvat l-applikazzjoni għall-impjant tal-gas f'Dellimara u ħażna tal-LNG fuq vapur. 9 membri vvutaw favur u 2 vvutaw kontra l-proġett li għandu jwassal għar-ross fil-konti tad-dawl u l-ilma. Id-deċiżjoni ttieħdet wara laqgħa li damet sejra 7 sigħat. Uffiċjali tal-Ene Malta, Direttorat tal-Ippjanar u kelliema minn organizzazzjonijiet mhux governattivi kellhom iċ-ċans jgħidu tagħhom. Kienet laqam anqlab reazzjonijiet opposti mistoqsijiet u talbiet tal-kjarifika, talbiet li għalihom wieġbu l-esperti b'dikjarazzjonijiet ta' serħan il-moħħ. Kien ikkonfermat li l-power station li se taħdem bil-gass għandha anqas riski minn oħrajn li jaħdmu bil-heavy fuel oil. Iċ-ċermen tal-MEPA Vince Cassar fetaħ il-laqgħa billi qara ittra firmata mill-Prim Ministru Joseph Muscat dwar iż-żewġ applikazzjonijiet għall-iżvilupp. L-ittra tgħid li jekk il-permessi għaddu jkun hemm appell li x-xogħol fuq il-proġett ikun jista' jibda, dan skont il-liġi tal-ippjanar. Fost dawk li intervjenew kien hemm id-direttur tal-proġett David Gallia li tkellem dwar alternattivi oħra li kienu maħsuba bħal offshore storage. Iżda wara li l-Ene Malta kkunsidrathom għażlet li l-vapur ikun sorġur viċin l-art għax hemm anqas perikli marbuta mal-provvista tal-gass LNG. David Gallia fisser il-proġett bħala wieħed nazzjonali, ekonomiku u ambjentali li se jkun qed jagħti nifs lill-Ene Malta minn sitwazzjoni insostenibbli għal waħda sostenibbli. Id-direttur tal-proġett qal li aġenziji ta' kreditu internazzjonali bħal Fitch, Standard & Poor's u Moody's wissew dwar il-konsegwenzi negattivi marbuta mal-Ene Malta, għalhekk kien hemm bżonn ta' azzjoni immedjata.